Madwar 400 ħaddiem tal-ground handling tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru Air Malta mhux se jibqgħu aktar fuq il-kotba tal-kumpanija imma se jiġu trasferiti f'kumpanija separata tal-Gvern. Dan wara ftehim milħuq bejn il-Gvern u l-General Workers Union bħala parti minn proċess biex tissaħħaħ il-Linja Nazzjonali tal-Ajru Air Malta. Il-ftehim se jaffettwa ħaddiema fis-sezzjonijiet tal-operat tal-ground handling, is-sezzjoni tal-manutenzjoni tal-apparat u t-taqsima tal-operazzjonijiet tal-merkanzija. Il-kumpanija l-ġdida se tipprovdi servizzi mhux biss lil-Air Malta iżda l-linji tal-ajru oħrajn. Il-ftehim intlaħaq wara diskussjonijiet li tmexxew mill-President Emeritu George Abela, iċ-Chairman tal-Air Malta Charles Manjon, is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tat-Turiżmu u s-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja fost oħrajn. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja qal li dan il-ftehim se jwassal għal ġejjieni pożittiv għall-Linja Nazzjonali tal-Ajru. Is-sabiħ ta' dan il-ftehim mhuwiex il-ftehim li ntlaħaq imma l-fatt li qed nagħtu l-ewwel passi fi stabilità lil dan il-grupp ta' ħaddiema li jibqa' mal snin twal jistennew u wkoll qed nagħtuhom futur. Futur qed ngħidu li il-main shareholder u aħna bħala partners il-Workers Union u l-Gvern qed jaraw futur fl-Air Malta, qed jemmnu fl-Air Malta, jemmnu fil-ħaddiema. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li l-Gvern qed jaħdem sabiex il-Linja Nazzjonali tagħna l-Air Malta ikollha futur isbaħ. Spjega kif il-Gvern qed jaħdem fuq 5 oqsma fosthom billi joffri servizz aħjar lil passiġġiera billi sal-aħħar ta' din is-sena ikun hemm tibdil fl-ikel li jiġi offrut fuq l-ajruplan u jkun hemm titjib fis-servizz offrut lil dawk li jaqtaw il-biljett tagħhom fil-business class. Il-Ministru Konrad Mizzi żied li se jkomplu jiżdiedu r-rotot li se tkompli tagħmel l-Air Malta filwaqt li s-sena li ġejja l-Air Malta se tinvesti f'ajruplan ieħor. Intant il-passiġġieri tal-Air Malta issa jistgħu jsifru b'39 € one way u jieħdu magħhom biss hand luggage. Dan grazzi għall-inizjattiva Go Light li tnediet uffiċjalment it-tlieta. Din l-għażla kienet diġà disponibbli fuq is-sit elettroniku tal-Air Malta u diġà saru aktar minn 25,000 prenotazzjoni.